5 aġenti tas-servizzi segreta Franċiża li mietu abbord l-ajruplan Fairchild Metroliner f'Ottubru ta' sentejn ilu kienu jagħmlu parti minn tim ta' sorveljanza bl-operazzjonijiet tagħha jitmexxew minn dar f'Ħalbalzan. Żvelat dan il-Gazzetta Malta Today wara l-informazzjoni ġdida kixfet kif b'kollox 9 aġenti tas-servizzi segreta Franċiżi kienu qed jużaw lil Malta bħala bażi sabiex jissorveljaw armi Franċiżi fit-triqthom lejn il-Libja. Speċifikament kienu qed joqogħdu ġewwa dar bl-isem Rudeville fi-triq il-Kannizzata f'Ħalbalzan fejn kienu qed iħallsu kirja ta' 20,000 euro fis-sena. Sorsi qrib il-Gazzetta Malta Today qal li t-testimonjanza li ġabret il-Maġistrat Doreen Clark kienet waħda simili għal dawk ta' film tal-ispiji. Minn ġoddar f'Ħalbalzan, dawn l-aġenti kienu qed jirċievu filmati diretti ta' sorveljanza mill-ajruplan Fairchild Metroliner sabiex jiġu evalwati u studjati bir-reqqa. Is-sors komplejt kif għall-kuntrarju ta' dak ir-rapportat fejn kien intqal l-ajruplan kienet jissorvelja traffikar ta' umani u drogi, l-ajruplan kienet jara li armi Franċiżi imorru għand l-idejn it-tajba. Madankollu dakinhar tal-inċident, uffiċjali tal-pulizija u esperti tal-qorti qalu li ma sabu xejn ġewwa residenza li juri li kien hemm xi tip ta' operazzjoni segreta. Fil-fatt ix-xena li sabu l-istess pulizija u uffiċjali mill-qorti juriet li dawk responsabbli tal-operazzjoni telqu bil-ħeffa minn ġewwa d-dar f'Ħalbalzan. Il-ġimgħa l-oħra investigazzjoni dwar il-kawża tal-inċident baqgħet ma stabbilitx 100% l-kawża tat-tiġrif tal-ajruplan. Dan hekk kif rapport ta' 68 paġna ippubblikat is-sibt li għadda ra kif malli l-ajruplan laħaq il-150 pied bħal donnu tilef il-kontroll u dar fuq in-naħa tal-lemin tiegħu. Hawnhekk baqgħet ilha sawoli ta' 240 pied u f'kemm trozz salib iġġarraf b'saħħa li ma bħala fi triq ma' ġenb tal-Mitjar bis-swit il-bażi tas-soldati f'Ħalsafi.